In-numru ta' stabbilimenti naħseb kibru ħafna ikbar mill-kejk li qed niklu minnu. Rapport li sar mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering juri li pajjiżna għandu ammont kbir ta' ristoranti meta tikkonsidra l-popolazzjoni tagħna, b'riżultat li saħansitra qed ikun innutat tnaqqis fil-profitti tal-istabbilimenti. Waqt NetLife, Matthew Punch li kien qed jitkellem f'isem din l-assoċjazzjoni insista li jeħtieġ li tittieħed xi forma ta' azzjoni qabel ikun tard wisq. Nemmen li wasanna fi stadju fejn we have to go back to the drawing board mill-aspett tal-loti tal-liċenzji, għax kif semmejtlek hawn ġifieri hawn 3800 kważi 3900 stabbiliment tal-catering ġu tal-pajjiż ta' 550,000 ruħ. Ġifieri nemmen li mhux qed ngħid maħniex qed ngħidu li jkun hawn capping, li jkun hawn numerus clausus, ġifieri competition is healthy always, per nemmnu li bniedem qabel ma jingħata tal-liċenzja din hija ovvjament l-opinjoni jista' jkun tiegħi mhux tal-kunsill li niforma parti minnu li dak li jkun ħajf ta' stabbiliment tal-catering għandha jsir daqsxejn due diligence. Matthew Punch qal ukoll kif il-prezzijiet għoljin fl-istabbilimenti tal-catering meta mqabbla ma' pajjiżi oħra normalment ma tkunx tieqa tal-istabbilimenti, iżda għad ta' fatturi oħra bħat-taxxa tal-VAT għolja u l-importazzjoni tal-prodotti. Fil-fatt waħda mill-proposti ewlenin tal-Assoċjazzjoni tal-Catering għal budget li jmiss hi li tonqos ir-rata tal-VAT fuq ir-ristoranti. Dan sabiex ir-rata tirrifletti wkoll il-medja tal-Unjoni Ewropea u pajjiżna ikun ferm aktar kompetittiv.